Il-Gvern se jiffinanzja 90% tal-ispejjeż ta' familji ta' Birzebbuġa biex jibdlu l-aperturi ta' djar bid-double glazing. Dan ħabbru l-Ministru responsabbli mill-Port Ħieles Konrad Mizzi fejn saħaq li mal-150 residenza fi 33 triq jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema. Meta tkellimna u għamilna l-groups ġewwa Birzebbuġa kien ċar li l-istorbju hija issue prinċipali. L-istorbju rridu nindirizzawa at source billi l-Freeport inaqqas ċertu storbju, però rridu nindirizzawa wkoll fid-djar permezz ta' skemi bħal dawn. Din hija l-ewwel skema nkun ċar se nagħmlu skemi oħrajn, se tibda f'Ottubru u se niddedikaw ma' 300,000 euro fejn kull familja jistgħu jibbenefikaw minn 1,000 euro rebate f'dawk it-38 triq l-iktar effettwati. Il-Ministru Mizzi qal li Birzebbuġa kontribwixxiet mhux ftit għall-ekonomija Maltija u għalhekk jeħtieġ li l-Gvern jindirizza l-isfidi ta' residenti ta' din il-lokalità. Spjega kif il-Freeport qed jieħu passi oħra biex inaqqas l-istorbju tal-operat tiegħu billi jbiddel il-krejnijiet. Fi żmien sentejn jew 3 snin oħra l-krejnijiet se jiġu modernizzati kollha u jkunu jikkawżaw inqas storbju saħaq il-Ministru Mizzi. U għatenna l-weda tal-Gvern li f'Birzebbuġa jiżviluppa waħda mill-isbaħ promenades f'pajjiżna. Dan il-kliem u l-iskema li t-tnediet intlaqgħu b'mod pożittiv mis-Sindku ta' Birzebbuġa, Joseph Farrugia. Li jiena 25 sen ilu kont ġejt nirsisti għal daw il-familji li daw ma jistax jiftħu għandhom jisponsorjaw għad għandu jisponsorjaw ma' għek biex double glazing. U l-lunna ġenajdlek nirringrazzja l-Ministru li dak iż-żmien li kont qed naħdem għalih jien il-Ministru tisħaq fuqu li daw il-familji li kienu qabel il-Freeport għandhom raġun li jiġu kompensati. L-iskema se tiftaħ mix-xahar id-dieħel u residenti jistgħu jibbenefikaw fuq spejjeż ta' aperturi double glazing li għamlu f'dawn l-aħħar 6 xhur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.